Lilin mill-kampanja l-elezzjoni ġenerali ta' 9 ta' Marzu, il-Partit Laburista s-sibt filgħodu ippreżenta il-kandidati li ħajrappreżentaw il-Partit Laburista fl-elezzjoni tal-Kunsilli Lokali illi se jsiru wkoll nhar is-sibt 9 ta' Marzu. Fil-diskors tiegħu il-mexxej Laburista Dr. Joseph Muscat meta kien qiegħed jippreżenta dawn il-kandidati sostna illi ir-rwol tal-kunsillieri fil-kunsilli lokali rispettivi għandhom ikunu aktar rwol qrib il-soċjetà u mhux aktar rwol burokratiku. Bi gvern ġdid ukoll mhux sempliċement ikunu responsabbli mill-infrastruttura mill-bankini ċertu toroq, dak importanti dak ix-xogħol li jsir u jkompli jsir. Imma fil-fema tagħna hemm bżonn rwol aktar soċjali min-naħa tal-kunsilli lokali u fil-fatt għandna numru ta' proposti across the board fejn qegħdin ngħidu li l-kunsilli lokali qegħdin narawhom jieħdu rwol aktar proattiv. Huma 197 kandidati li se jirrappreżentaw lill-Partit Laburista fl-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali. Meta s-sibt wara nofsinhar fil-Mosta Joseph Muscat ippreżenta l-kandidati u qal illi 40% minnhom se jkontestaw għall-ewwel darba. 29% tal-kandidati għandhom inqas minn 35 sena filwaqt li 25% huma nisa. Bil-Partit Laburista jippreżenta 23 kandidat fuq Għawdex. L-elezzjonijiet se jsiru f'34 lokalità u mhux f'35 għaliex l-elezzjoni li kellha ssir fl-Imdina issa missa ssir peress li n-numru ta' kandidati li ħarġu kienu jammontaw għall-istess numru ta' kunsillieri li jkunu eletti. Il-mexxej Laburista qal li permezz ta' dawn l-elezzjonijiet hemm il-bżonn li tittella mill-ġdid il fuq il-kredibilità tal-kunsilli lokali. U dawn il-kandidati illi qegħdin fl-imkien miegħi llum għandhom responsabilità kbira. Għaliex iridu jerġgħu jikkonnektjaw lura l-istituzzjoni tal-kunsilli lokali maċ-ċittadini. Għaliex nemmen li l-kunsilli lokali fil-maġġoranza l-kbira tagħhom, il-funzjoni tagħhom li forsi llum noħduha ftit for granted, hija essenzjali għal ġid tal-komunità. Dwar ir-rwol tal-Kunsilli Lokali fih dan l-Awtorità tal-Ippjanar u Żvilupp Sostenibbli, il-mexxej Laburista sostna li biex tiżdied ir-rappreżentanza taċ-ċittadini, il-Kunsilli Lokali se jkunu qegħdin jingħataw il-vot f'każ ta' ippjanar ta' proġetti maġġuri fil-lokalità tagħhom.